tal-tallini li l-elementi. Għan xaħdek? Xej, xej, ma, t-talt ftit bil-karotza ġo l-ħajt. L-għol ma weġġajċu. Ma kienix karotza jt leħlob d-bija. Arġa bieħa, ma d-dax tan bieħa. Għot nomi li l-krat bid-daqqit tal-martin. Ma t-għax taħja, t-għax għamil ġoni. Li l-kien jon qos, mux bizziet kena gwidda l-axħar. L-ewel Dorothy, mbatt it-tifla taħu l-qassi su s-sajent. Xieġrala, nepputija ta' dunza? Ma jinnaf xieġrala, ma xaħġa gravi, għax tellajni għal-isptar ukoll, mortin, monna bil-karozza ta' Viktor. Jgħu, diċi waħda b'xar isparma? Wiva, dik is Angliża, mux obal darba li rajt għandu. Mali, kolla kemmi. I, mi? U, le, dik il-mara li t-għajt maħħa ħirġa mill-blok, ma ta' kont ħirġajin. Ma! Emmint, għajemtu l-ħuk, issa dak merġa fjorqot. Ġejja qalbi! Għasri kima jħiet. Finti għalix ma t-mux t-orot. Għani strifti ta' nisam mux. Tajt eħli sasaf. Ta' bib għalli l-periklu għadda sa. Forzi għallinna jek biex jamlinna kuraċ. U le, ma naħsibx. Kieku konna u boj u missira najt forsi maħna. Għalli namlek naqati. Mux għalissa, sa' kolli għabtit nħu jien. Tonni l-anqas nas mandi. Sa' u pinna l-għata l-irqat. Minnejn. Kolla belatu. Xikultant isniet inħossni ħati ta' dak li ġara. U le ma dek xarfej. Nisa toqx taħseb. Isma, sar ħafna ħin tafx. Inti rajtu li Roni bħalilu? Kif? Donni rajtu, ek, kalm. Issu ma ġara xej għalih. Dak ma jħobbix. Jinninni najt li ma jħobbix. Ma inti mettix diħer torqot. Mux għalissa. Il-lejli tajjeb. Il-lejli tajjeb. Inti lest, Paw? Lest, ija. Maħjar mille nuqdu għawġa. Undunajt inti, xikwit kienaw il-bira. Laqqas ħosħat, nussoltu. Meta tritina l-esta. Għasab dik ix-xadin ma għamlu tira. Mużgur indunat, taħx kieku għanna nisimaw xi ftit werżieq. Tindunajt il-libsa kif kienet imċarta, eh? Naħseb sal-libsa ta' taħt kienet imċarta. Jekk se noqgħodu hawn impaċ b'xu, il-quddiesa se tilħaq tispiċċa. Il-kwis kellha wkoll dolor, mhux tas-soltu, tiġix tajli ta' hawn xi ħaġa qed tiġri. Anke dun sarf ma smajniex. Ma telefon jilu ċempel minn filgħodu ma kif forsi ħarġew. Jo, ħabba, oħtu. Diħna uħħġa l-isptar. Għal-isptit fejn irriġjoni kam jaf jahdem. Dal-festum kollu uħadmu. U fi kwistjoni taf tiġranet, ta? Uxu, jent. Mela għandu ħila jame xol bħalda. Et nejlek, eks ma jtom jajdu l-bira. Issa jilu snin jinżel il-maħzen tal-armar tal-festa biex jahdem. Uħares jinnisuħu buħta. Xurdu għadana jillek, mux kapaċi jame xol bħalda. Jek mandux jagħmel festu bħal dak. Imma il-karti tal-wartu x'inxellu oħra żguru qasqashom mela kieku nista' jgħidu. Insomma, ma tridx jerf biex qasqas erba' karti bħal dawk. Wara kollox, anke tifel ta' ħames snin kafax jagħmlu xogħol bħal dak. Inti ġej? Mur, issa niġi, ħabeb sigaret. Ara ma tiġix minuta qabel tagħmel ma tmux taqal l-knisja fuq rasek. Millek biex tejħob ġoni ta' biex meta tifjakka tiekol. U le ma, issajtini l-kappillan. Festa fatti l-ama. Insomma, del waqtux. Uġri kasar, għalli ġu Viktor u Dorothy u Dun Sarf u dik il-sinjorina l-oħra ma. Il-sinjorina l-oħra ux. Il-kappillan għalli li se jkollna il-bozzot ukoll. Maħħom ma,
Għara kem se jkunu zbir. Ti għare, ma ta' fiċli kollox! Ma ne, ma Benedizzjoni, ma! Kun imbirek, attenti bni li ma tmurx tkorri! Għal-kappillan, veru kien Andrew nizel mis-sema l-hok. Taf kem għeti teħxor xie għamillu fil-knisja. Tussa għet jgħinu l-armar tal-festa. Il-festa saret kollox għal-hok. Nik gustaħ kultant. Għammux b'salib batu li għanna. Ma barka mis-sema. Takar l-axħal ta' finse kolli lilu. Kimmet mis-siri kum siru. Kikun iċax niftaka li xi darba t-nitlaq. Un baddeħ warajju. Terġax tibda ta' ma. Illum mandek xabt il-diskorsux, jara xena ta' tal-birax. Għaratin il-numru tal-fabrika li morin ċalpillek li ma tiflaħx. Iva, Viktor, ħalli fidejja. Lanqas li saqlawn Don Salf, naħseb li telaq kimini. Probabli ma l-istar, ma uħtu. Xta? Ma, ejk f'daqqa wahda? Issa li bat nejdi la maġuni. Għen it-tama li ma għanda xejn serju? Xejn, Viktor, xejn. Saħħa, kun imbirek. Saħħa, skuza. Toni, ejja zom li naqraw, ha? Johnny, ejja, ħannejlek. Ħalli kollox minn edek. Ejja, ħannejlek xejn it-tama. Għara xta? Mura għandi Dorothy ta' Viktor. Għan Dorothy? Iva, u għajdela għallek Viktor jekk jittarja toħu xaxsiebu. Għassa jibqa sejja dritt l-istar, għaxummu għal-metallar. Isma għandi tiftakax għandek ta' jdena? Kollox tiftakax għandek. Mura għalli t-lesti għarġeja. Għallek il-kappillan, Viktor ħaj jittardja. Viktor, ċempil il-kappillan? U batlini biex najdlek, mar l-istar. Jara l-ommu. Ġala xaħġa? Għassa għazin. Issa ħaj kulli naġemurat il-kappillan. Grazzi, kollos. Iva. Ftit mamiex dal-għasfur. Ju mej blajkel u ju mej blajlma. Anke daw kishtili, joddom mietu għan barra. U għax fil-jim li jaddew tlifna rutina tassoltu. Anke l-ħabel li l-alloġin sejt naħti? U ti konfondiċ. Ara, inti konfondiċ, ej jissani huħsib jintajjeb. Imma qabel irrit nsaqqif ti daw kil-qasari. Biftit ilma mala jarġaw jihdu rruħ. Sinti għan tabżon tuħur rruħ jasra, sejt isa mizerja. Lora, kellimt lill-specialista. Jida li huwa psikjatra ta' fama. Huwa wkoll jaqbel mat-tabib li kellimna l-isptar. Sinti għandha depressjoni qawwija. Madonna magħna. Mhux li ma tfihex tafx, imma għandha bżonn toqgħod xi erba' tiegħim taħt il-kura ta' min jifhem. Kif? Ara allura, illum hawn il-kura u barra dik il-kura tradizzjonali li nafu biha aħna teżisti wkoll kura teknika li fil-fatt hija effettiva ħafna. Kif qalli l-ispeċjalista jekk sinti toqgħod għal din il-kura ftit żmien tarġa' tiġi għan-normal. Ma ma nistgħux inżommu hawn magħna. Mhux xorta tkun qed tagħmilha l-kura. Trid tkun taħt il-ħarsin ta' min jifhem. Imma tal-fejn qiegħda toħodha bi kbira int. Dana sptar bħal kull sptar ieħor. Imma mhux billi tittiġi din salf. Trid tara xi jgħid żewġa l-ewwel. Roni darba Marjana. Qalli wkoll li ma tridx tmur lura d-dar. U taf x'qalli wkoll? Intkom tzijieta. Għamlu intkom. Taf xi tfisser din? Donnu li jrid jaħles mit-toqol li jġib miegħu il-mart. Jimmi l-ewwel għad li ma jħobbix. Qatt maħabba dak. Sabaħ,
Wara kollox jistgħu ngħidu lil Sentja jekk taċċetta kollox sew, imma jekk ma taċċettax ma nistgħu nagħmlu xejn. Jien min issa ngħidilha Salf, jekk trid ħadilha int.